Proġett li wassal il-messaġġ biex l-Umja jibdew jesperjenzaw forma ta' viżwal. Dan u dak li ħareġ matul attività li tellat fil-Palazz Villena fl-Imdina mill-entità Visual Non-Visual Network kif qed issok tal-ħidma biex l-Umja f'Malta jkollhom irwol daqs il-kumplament tal-poplu u li jkunu wkoll jistgħu jikkontribwixxu fis-soċjetà. Net News ħal-kumment ta' Epifanio Vella, il-President ta' din l-entità, fi għalina aktar dwar l-anijiet li huma jixtiequ jilħqu. L-anijiet li aħna rridu nilħqu huma anijiet li immexxu l-qudiem l-idea li persuna għamja għandha jkollha drittijiet u obbligazzjonijiet ukoll bħalma għandhom il-ċittadini normali. Dan nippreparaw billi namlu laqat, morru għal-poteri, imma namlu l-kejn, namlu l-iskultura, kull fejn jidħol affarijiet soċjali nippruvaw nattendu biex il-persuni omja iħassuhom integrati fis-soċjetà. Il-Visual Non-Visual Network fl-imkien mal-Kunsill Lokali tal-Imdina taħdem biex l-Imdina tkun waħda minn dawk il-lokalitajiet li twassal informazzjoni lill-omja waqt li jkunu qed iżuruha, esperjenza li mbagħad tkun tista' wkoll issir f'lokalitajiet oħra madwar Malta. L-għan ta' dan kollu huwa li mhux biss inkunu qed inwasslu forma ta' viżwal il-omja f'Malta, iżda wkoll Malta ssir pajjiż li jista' jattira turiżmu ġdid. In-netwerk qalu li l-livelli għolja tal-inklużjoni huma strumentali u li l-proġett li jmiss se jkun jgħat iwassal siltiet mill-arti li ssawwar il-kultura Maltija u li din tasal għand dawk li ma jistgħux jaraw. Dan il-proġett se jsir bisħab ukoll ma' Heritage Malta u The Malta Railway Foundation.